tisħon il-qija bejn in-nies ta' Ian Borg u dawk ta' Silvio Xkembri f'Ħaddingli. Dan hekk kif fl-aħħar jiem l-eks sindku laburista Sandro Zoppardi, illum viċi sindku u impjegat fil-Ministeru ta' Ian Borg, irrapporta lis-sindku Raymond Xkembri lill-Pulizija. Dan dal-aħħar huwa kanvażer ta' Silvio Xkembri. Il-kwistjoni hija dwar post ta' parkeġġ quddiem ħanut tal-merċa li żmien ilu kien immarkat bħala post riservat għal vannijiet u trakkijiet li jfornuh. Dan kien tneħħa fi żmien meta Sandro Zoppardi kien sindku. Fl-aħħar jiem is-sindku ġdid ukoll tal-Partit Laburista reġa' seba' bl-isfar dan il-parking. L-istess Zoppardi bat email il-membri tal-Kunsill fejn irrapporta lis-sindku b'xogħol illegali u li qabeż lill-Kunsill Lokali. Fl-email ikkopja wkoll il-Pulizija u qal li Xkembri ma talabx permess biex issir unloading bay. Bis-sindku jirritalja u jakkuża l-Zoppardi li wettaq abbuż ta' poter meta ordna li titħassar iż-żeba safra sempliċement għax hu jaħdem f'Ministeru li taħtu taqa' Transport Malta. Fir-rapport tiegħu fost oħrajn Zoppardi ddikjara li din iż-żona hija magħrufa bħala post bi problemi ta' parkeġġ. Net News li osserva din iż-żona u joħroġ ċar li din hija biss skuża. Ritratti meħuda f'ħinijiet differenti juru kif mill-anqas post ta' parkeġġ quddiem dan il-ħanut ikun dejjem vojt. Ta' min jinnota wkoll li fiż-żona ħafna mill-abitanti huma anzjani li ma jsuqux jew sidien ta' garaxxijiet. U jekk Zoppardi qed jirreferi għal ħin tal-ftuħ tal-ħanut, allura bid-deċiżjoni tiegħu sforza li tad-deliveries jipparkjaw ħażin f'nofs ta' triq. Il-pika bejn is-sindku u l-viċi sindku kienet bdiet qabel l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali meta Xkembri għaliba lil Sandro nies qrib Ian Borg ħalfu li ma jħalluhx jaħdem. Din hija sitwazzjoni li Ħaddingli kien diġà għadda minnha fi żmien l-eks sindku laburista Venera Mikallef. Il-pjan kontra din tal-aħħar kien ħadem sal-punt li rendew il-ħidma tal-Kunsill inutli. Mikallef ma kienx reġgħet ħarġet bħala kandidata u Zoppardi tela bħala sindku.